Fadal madwar xarejn sal-bidu ta' ċerimonja tal-ftuħ tal-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa magħruf bħala l-GSSC li se jsir f'pajjiżna hekk kif it-tħejjiet ikomplu għaddejjin. Matul dawn l-aħħar il-Kumitat Olimpiku Malti ospita laqgħa għax-xef de missjon u delegati tekniċi li jirrappreżentaw id-9 pajjiżi tal-GSSC għal laqgħat f'Malta bis-sehem ta' aktar minn 25 delegat. L-ewwel żjara li saret ta' tħarsa lejn fejn se jiġu ospitati l-atleti, id-delegati nataw l-opportunità biex iżuru l-faċilitajiet li permezz tagħhom se jkunu possibbli li jsiru l-kompetizzjonijiet waqt il-logħob. Intant il-Kumitat Olimpiku Malti ospita tnedija tal-uniformijiet tat-Tim Malta fil-preżenza ta' diversi mistednin fosthom rappreżentanti tal-Gvern tal-Atleti u tal-10 dixxilpini sportivi li qed isiru f'Malta kif ukoll mistednin oħra. L-uniformi ġiet immudellata minn uħud mill-aktar atleti rikonoxxuti ta' Malta u li aktarx se jkunu parti minn Tim Malta waqt il-logħob. L-uniformijiet jaqdu l-aħmar u l-abjad u li jżewġu flimkien l-enerġija u l-passjoni Maltija bl-elementi kollha assoċjati wkoll mal-isport. L-uniformi ġiet iddisinjata b'materjal adattat għal kundizzjonijiet tat-temp sħun Malti matul il-logħob sabiex jipprovdi protezzjoni kontra x-xemx. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, faħħar ix-xogħol li sar biex jospita dan l-avveniment prestiġjuż f'Malta. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julian Pace Bonello, esprima l-apprezzament tal-Kumitat għal fatt li mijiet diġà applikaw biex ikunu volontieri għall-logħob tal-pajjiżi żgħar. Qed nieħdu gost li qed jiġu ħafna nies biex japplikaw biex ikunu volontiera, għandna bżonn 800 u bħalissa qegħdin ma' 600. Ġifieri jonqos ftit imma persważi li n-nies jiġu biex ġarhom biex jgħinuna f'dan il-logħob.